Nilgħukom għal podcast ieħor il-biskuttin dejjem infakkar li l-biskuttini fħal il-ħmir. Għafet ħares tajja kull darba li tajda. Eħe, biex tiftakar fiha. Biex ma tgħux titkessaħ. Isma' tgħux titkessaħ xejn, għax illum il-mistieden tagħna kien l-ewwel wieħed li qatt tagħmel programm bħal ma din nagħmlu aħna. L-ewwel darba li sar f'Malta kienu. Kien l-ewwel wieħed f'ħafna affarijiet. Iva, ma f'dan żgur, sa sam fuq l-internet qed din. Eħe, għandi l-Honor Night li dejjem konna ħbieb qatt ma kienna xi ngħidu. U dejjem għandna li xulxin. Isma jiena fi kull intervista li kelli jgħidu li lil minn Tammira u kont ngħidu lhom żewġ personalitajiet. Hector Bruno għal fuq il-park u John Bandi għat-televizjon. Battili bil-posta. Wajba, kont insegwi lilu mela kont insegwi lilek. Għax inta għandek żgħir. Jara, sewwat mela l-biskuttini fħal il-ħmin. Ejja, biskuttini jibżgħu klaqna. Il-mistieden tagħna llum huwa ħadd ħlief John Bandi. Senti kollok biskuttini. Taf fejn sab Malta l-biskuttin? Naf. Tara. Jina għalek nġi għu għal-Italja. Tara, ġone? Biskuttin huwa ġnien. Il-Furjana. Furjana. Fil-fatt il-biskuttin huwa li jifret il-belt mill-Furjana. Ekku, ekku. Għax il-biskuttin jibda l-Furjana u għalek naħna najdu Piazza Tritoni tagħna. Għax fil-fatt Piazza Tritoni l-indirizzu huwa Valletta u biex tagħmel xi ħaġa fi Piazza Tritoni trid il-permess tas-sindku tal-belt. U l-biskuttin tit il-permess, il-biskuttin jiġi qudiem il-Fenixa. Fenixa Hotel. Tara tal-li b'ħaġa. Fejn Kristu Re biex tifhimni. John Bandi, meta qalu li ġej John Bandi għattilhom mela jiżi l-affari. Għax aħna jisna aħwa. Ekku, inna nafu xulxin ħafna snin, Alfred. Mhux issa, ġifieri inna fix-xandir ħafna snin. Jiena li fix-xandir mis-sebgħinijiet meta kont nagħmel il-programm Studio Atfal ma' David Azzopardi, Filip Farrugia Randon, Renato Ġus Muscat, Marbek Spiteri u Hector Bruno. Kont nipparteċipa f'dar programm kien jismu Studio Atfal. Mbagħad ovvjament tajt kelli l-iskola, kelli l-istudji tiegħi u rġajt bdejt meta kelli xi 18-il sena jew 19-il sena. Kont nagħmel diversi programmi ma' Tony Sant, ma' Alfie Fabri, ma' Rej Bajjada, mbagħad fuq ir-radju ma' Carlo Boġ Bonaċi, u ma' ħafna oħrajn, mbagħad ovvjament inti dil-karriera hija kalamita sebi. Karriera tiġbdek magħha u ma titilqex. Ftit tal-ħin ilu nitkellem mad-direttur tagħkom hemm ġew hekk għatlu. Għatlu illum għandi 63 sena u nibda ngħid. Alla jbirek. Kif ma tistax taqta' minna din, tant tagħmilha passjoni, tant inħobb nagħmlu dan ix-xogħol, diffiċli biex taqta'. Nifhmek, nifuk. Nifmuka, kun hemm momenti fejn jiena ngħid di l-aħħar sena. Iva lek kien hemm momenti mhux kemm il-darba. Ma jien għandi stoffa tajba il għaliex kull darba li ngħid li ħataqbiżli u ddejjaq u dan, il-mara tgħid li sa tkun kuntent? Ekku, x'se tagħmel? Le, mhux se tagħmel. Għax taf li nista' nivvinta, imma tgħid li sa tkun kuntent. Min tista' tkun kuntent, ġifri jaħseba tal-boħra. Semmejna il-marra, mill-ewwel ħan saqsik fuqha, naf li intom close ħafna, u l-marra dejjem tagħtek kull support, jiena nammira ħafna, ma ntaqgħidx ma' ħadd skemm intaqgħid miegħek, però kull darba li nitaqa' magħha isni nafa daqskemm naf lilek. Ifhimni, Claudette hija bniedma li għandha żomm distanza minn ix-xogħol li nagħmel jiena. Però qiegħda viċin ħafna. Ma tagħmilx ħażin. Però żomm distanza mix-xogħol tiegħi ma viċin ħafna tiegħi. Jiġifieri l-appoġġ tagħha huwa kontinu. Tikkritika? Però iva tikkritikani ħafna u dak is-sabiq. Iktar milli tikkritikani hi, tikkritikani t-tifla.
iktar milli mill-tifla. Imma tibqa' t-tifla mal-mara u xejn. Il-mara tiegħi ħadd ma jafa fil-medja. Qatt ma deret miegħi fuq l-istat fuq media. Kemm il-darba kellha talbiet u ferzi biex jagħmlu l-intervista flimkien qatt ma taċċetta. Vera. Qatt ma taċċetta. Mhux għax ma tix tidher miegħi, imma hi għandha din x'ismu r-riserva tagħha li l-ħajja tagħha hija privata hi mhix fil-medja. Ma jimpurtajiex tappoġġja kollox f'kollox ir-raġel imma hi m'għandix taqsam mal-medja. Ara t-tifla, t-tifla kien hemm perjodu fejn kienet qiegħda tkun miegħi, għamlet diversi snin miegħi. Però dejjem wara l-kamera qatt quddiem il-kamera, għax kienet toħod l-esib pil-produzzjoni televiżivi tiegħi. Samira hija naf x'aqbad ngħid li tillaminija tiegħi. Sallu. Kif rajta Samira sa li saret mara? Issa mara uom, ġifri. Għamlitek nannu. Għamlitni nannu, dinja l-isbaħ. Ġomban din nannu. L-isbaħ fażi ta' ħajti di, meta sir nannu. Ma konċ nemmena ta'. Ma konċ nemmena, kont meta kienu jgħidu li meta jkollok it-tfal in-nepotijiet tara kemm il-ħajja jien kont ngħidu modu. Terġa' tibda trabbi. X'hemm speċjali mhux kulħadd kellu tfal. Imma meta ġiet din it-tarbija f'ħajti, veru hemm affarijiet differenti. Veru. Hemm ħajja li inti tkun kbirt, alright? Allura b'xi mod jew ieħor tkun għaddejt mill-fażi tal-preparamenti ta' karriera, allura jkollok ftit iktar ħin fuq idejk. Allura tista' tqatta' aktar ħin ma dawk ċkejknin li jkunu ilhom li nqataw minn ħajtek għax it-tifla tiegħek kibret imbagħad ma kienx hemm babies fin-nofs. Meta tiġi tarbija f'ħajtek, isek irġajt sirt żagħżugħ. U jtuk jiena dina vera nemmenha, jtuk raġuni għal fejn qed tgħix. Ekku, ekku, ekku. Bħal nepotijiet, meta jkollok it-tfal taħutek, per eżempju, żgħar. Ekku. Però nannu. Le nannu differenzi, anki dak l-indirizz. Imma l-fatt li jista' la tikber ftit ieħor tibda tgħidlek nannu. Le, ġajlek nannu. Illuma ftit tal-ġimgħa ilu, Clark għal tliet snin, ġifieri. Nannu jgħidha. Ma jgħidx nannu. Mhux tal-li jgħid, nannu tal-li jitlob nix għandi nagħmel, ġifieri. Nannu hija nilagħbu. Jagħmel li jrid minn nannu ġifieri. Ara din hux. Imma l-fatt li tiżgħidlek nannu kif tħossok. Tal-ġenn mosti, jalla ħares ma jgħidilix. Però hu ma jgħidlix nannu biss, u il-kelma nannu waħedha hija inesistenti. Nannu bandi. Nannu bandi. Nannu bandi. Mhux nannu biss, nannu bandi. Anki jekk ommu tkun fuq it-telefon jew jien inċempel lill-ommu, jinduna tandu tliet snin da illi qed iċempel il-nannu bandi. Allura kif tirrispondini u tgħidli hello, tisma' l-vuċi tiegħu minn warajha, nannu bandi ejja ħa nilagħbu. Għax jaf li nannu baddi, jintafa ma l-art miegħu nilagħbu. Ekku, inti tagħmilha. Ir-rispondini jagħmel li jrid ma nannu. Le, ħafna ommu missieru hekk jaħsbu li meta jkun miegħu jagħmel tantu hekk li missieru meta jkun miegħu jgħidlu inti hija Disneyland ma nannuk. Imma le, jiena inħallih jagħmel biss dawk l-affarijiet li bihom ma jweġġax. Inħallih jagħmel dawk l-affarijiet li bihom minnhom jista' jiżviluppa. Kieku lejk b'ftit ieħor jgħidlek nannu ħanħu triq tal-medja, x'ikun il-parir tiegħek? Inkun warajh. Ta' tieħ l-appoġġ u tgħidlu evitaħ. Inkun warajh u ngħidlu. Il-fatt John li tkun popolari fit-triq jarfuk in-nies, dik iddejqek? Fija l-vantaġġi fija l-iżvantaġġi. Jiena dejjem inħares lej l-vantaġġi Alfred. L-iżvantaġġi inuti toqgħod jien naftaħ li ħajtek wara ma x'inkella mhux ħa tgħix tajjeb u tgħix frustrat jiġifieri, jiena dejjem inħares lejn il-vantaġġi. Hemm momenti fejn jien naf taqbiżlek u l-issikkar u nuqqas ta' privatezza u għax inti bniedem pubbliku kritika nġusta u insulti u ta'. Imma mbagħad tidrom ta' tidra. Palma drajt jien anke naf kritika fuq 20 sintku per eżempju. Insejt meta konna nkunu spiss flimkien kuljum flimkien. U kien jgħidu nintu kif toqgħodu flimkien. Jien kont qed nil 101 dak iż-żmien, dak kien fuq l-1. U tanta jem konna flimkien, ġifieri. Tri Repubblika mmur nixorbu l-kafe niklu flimkien. Aħna nista' ngħid. George, li konna ta' eżempju, meta ħaddieħor ma kienx jitkellem fuq l-għaqda nazzjonali. Jienu John konnu nuru għal-għaqda nazzjonali. Isma. Kulħadd jaf li l-Laburist u John dak iż-żmien kien jimmili ta' ħafna. Fil-Partit Nazzjonalista. Nazzjonalista u konna fit-triq ir-Repubblika apposta nieħdu kafe flimkien biex in-nies jitgħalmu
اللي ممشي هزين اللي نكونوا differenti وpresentajna programmi flimkien ومننا البرتز flimkien وكول هان كمpli فوق دالتيajta الفرت għalli sintu kont impiegat ma l-Partit Nazjonalista meta l-Partit Nazjonalista kien fil-Gvern anke meta kien fil-Oppozizjon le, ma meta kien fil-Gvern inti partecipajt flanja tal-Poplu pajis tal-Mickey Mouse u irba kien min ħalih fejn Alfred Zammid dak iż-żmien għax kien hemm fil-Gvern il-Partit Nazzjonalista għara kemm kien idoqqa. Mela, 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 issa ngħidilek dik il-Gvern. Issa ngħidilek dik il-Gvern. Ma nistax jekk tgħidlu wkoll jekk hux veru. Li din il-kanzunetta qabel ġiet għandek marret Antenzo Guzman u Tony Camilleri. Verità. L-ewwel marret Antenzo Guzman. Ma ċċettawix. Il-bambini seħi l-ġenna. Il-ħabib tiegħi Enzo. Mbagħad Enzo qal rrifjuta mill-ewwel awtomatikament. Umbat marru bi Antoni Camilleri, Toni dak iż-żmien kien. Min kitiba di? Kien fuq l-artikel, issa ngħidlek. Dikka kitiba Martin Attal. Martin Attal. U meta ġi, meta Toni ovvjament ma rridx ikanta, rifjuta minħabba ovvjament li hija diska kontroversjali kienet dak iż-żmien fil-qawwa politika ta' pajjiżna, Martin Attal ġilu fiċċu għandi il-101 San Juan. Għalli għandi din id-diska għalli ħanajlek offrejta l-Enzo, offrejta l-Toni, ma ħana ra daqsxej. Għatlu tin it-tonalità tagħha ħankun naf. Għatlu ara jien jisni imħajjarna mela. Għatlu pro rridu nagħmlu naqra arranġament. Kont il-baħtu l-festival. Mela, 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 mela. Għatlu rridu nagħmlu naqra arranġament mużikali fija, għatlu nbidlu xi ftit xi klim u da. Rajt qalli mela le insomma arranġejna profajnija kantanija tlajna Filip Vella rekordjajta, diskant Filip Vella, u tħanna biha għall-festival tal-anja tal-poplu. Dik is-sena kienet sena li f'sena waħda irbaħt żewġ festivals, il-Festival tal-Kanzunetta Maltija ma' Toni Camilleri u Enzo Guzman din għalikom il-bib tiegħi u l-Festival tal-Anja tal-Poplu. Kienet sena jinnaf fejn kelli l-awards tal-aħjar preżentatur, l-awards tal-personalità tas-sena. Kienet sena ta' fejn tiġi dik is-sena fejn ikollok barax ta' affarijiet pożittivi. Ma pajis tal-Mickey Mouse, un bat meta jinkantajta, jina kontad nimpiegat mal-101. U kien hemm inħalih fil-PN. Iva, sa ngħidlek. Ġara xi ħaġa fil-lift. Iva, fil-lift kien ġara. Ajkli, ajkli. Dana meta jien il-festival kien is-sibt, il-ħadd ovvjament kont mistieden l-għada li rbaħt fuq il-programm ta' Reja Zoppardi għaw Salla, ħadd li Samira miegħi kienet għandha xi erba' snin, għad għandi ritrat bil-qiegħda fuq dak il-palk kollu kolonni li kellu Reja Zoppardi, ħamalla ġni ta' kuluri u x'nafa. Imma morna, insomma, u l-għada tħalta xogħol, it-tnejn, il-ħadd kont fuq qaw Salla u t-tnejn tħalta xogħol. U niftakar kont fil-lift tiela fl-uffiċċju tiegħi u kif nfetaħ il-lift u ġejt biex nidħol fil-lift kien hemm politiku. U dan il-politiku għalli bonġu, għalli prosa tal-ik. Politiku mexxej kien? Le, mexxej. Kien politiku prominenti, inut li noqdu semmu l-ismi, damx għalfej. U għalli prosa tal-ik, għalli isma għalli il-kap maħanx paċire bi għadik il-diska. U biex nkun onest maħkom, id-dajjaq ftit. Li għalli jekk, għax jiena dejjem kelli rispett. Qed niftehmu fejn ikadami. Eh, kien hemm fejn ikadami. U intkun kom kellek rebta tajba. Ħafna, enormi. Brispett u lejja jien lejħi ġivi u d-dajjaq stit ma taqalli jek, għax dal-politiku kien politiku prominenti u kien viċin ħafna ta' fena kadami ġiviri. U niftakart lajt l-uffiċċju kont inkwetat ħafna u mbagħad xi ħadd minn kollegi tiegħi tar-radju qalu li isma' għandna ordni biex dik id-diska ma tindaqx. Però d-diska kienet tindaq fuq Super One. Kollu, Alfred Zammit. Kol ħatti faqqala ta' ġifiri. Jiena kont indoqqa. U s-sent, ħalli għalik. Kus id-darbit, kull jom. Insomma, sakemm irbaħna l-elezzjoni bajt indoqqa. U ma' wara irbaħna l-elezzjoni. Stenna, tiqafem. Tazmin Alfred Zammit. Iqafem. Ma daqqinix. U mbagħad għaddew xi tliet ġimgħat u biex nkunu nismagħkom isni lil-Lady Fenekata mi bdejt niskartah. Għax taqla ħasla. Ma rridx naqla xi ċanfira, ma darba dejjem l-istorja fil-lift. Fil-lift. Inqbad fil-lift miegħu. Hija dik tiġrilek. Tħalġu l-lift u kien hemm le jien kont fil-lift u daħlu. U ġejna waħedna fil-lift. U jien biex ma nħares fajn jekk bdejt inħares fil-mera tal-lift. U ħares lejja qalli rajġun. Għatlu, all right, jena Prim Ministru, kollu sew, għalli kollu sew, għalli sma,
Tajba dik id-diska ta' l-ħriġ toġbitni. Ej. Qasaq l-inkwiet. U jiena speċjata. Ġimgħat inkwieta. Qadni qed kif eżatti wasanna fil-flur. Ma dak li stilta fejn kellek. Fil-flur t'isfel infetaħ il-bib biex toħorġu. Qalli qatlu ħanajlek qatlu it-tali qalli li inti kont irrabjat għalija. Qalli kemm għandek widnejn. U fimtu. Lasek bizali, kam għandek widnejn? Wahda, jidħol mill-ħajja. Tipikament tiegħu. Tipikament tiegħu. Ovvjament il-101 ma kienx idoq din id-diskan mbagħad inbidel il-gvern tela l-96 qolna il-1 il-Super One waqfu iduq id-diskan u l-101 bdew idoqquha. U żgur ħadu għall-101. Tħoss li qegħdin fejn akadami kien l-aqwa mhix wieħed mill-Prim Ministri tajbin. Għamel il-ġit u għamel l-izbalju kol pal kulħat. Mux ovvijat għamel l-izbalju. Ma taħseb li fejn akadami kien laqwa mexxej li kellu l-PN? Ara, il-Partit Nazzjonalista, jiena mill-li niftakar jiena sew, jiena il-Partit Nazzjonalista niftakar l-aħħar ftit żmien ta' George Borch Olivier. Jiġifieri, ma konċ. Kien ġentlom ukoll. Ma konċ. Borch Olivier kien ġentlom. Ma konċ attiv dak iż-żmien fil-partit, kont għadni żgħir kienet għandi xi 14-il sena. Aħna d-dar tagħna, fid-dar tagħna fejn ngħixu jiena mommi u mamissieri, qatt ma konna nafu xi tfisser politika. Jien sakemm kelli 13-il sena ma konċ naf xiġifieri Labour u PN. Qatt ma kien ikun hemm politika d-dar, ma konniex nafu x'inhi politika aħna fil-familja, qatt ma missieri qatt ma tkellem politika lanqas ommi. U mbagħad il-fatt li kien hemm dil-bidla f'mexxej u taf inti tara l-aħbarijiet, jiena kont minn ċokon kont insegwi ħafna televiżjoni, x-televiżjoni kien diġà in-namra tiegħi ħajti. Il-bidla daħal fenek adami fil-gvern nies bħal Edi u Viċi Kap Guido De Marco. Però mbagħad kien hemm dak iż-żmien fejn f'Malta kellna dawk it-terbulanzi ta' violenza. U minħabba fekk jiena missejt. Mbagħad mal-Partit Nazzjonalista, għax niftakar kont qiegħed il-pjazza ta' Raħal Ġdid. U rajt il-każin ta' Nazzjonalisti ta' Raħal Ġdid jinħaraq. U min dakinhar l-hemm tħalt fil-każin l-għada li kien maħruq ta' tifel ta' żoħli kont xi 15-il sena. U bdejt mingħajr ma rrid isti kalamejt involvejt ruħi politikament u awtomatikament mill-ewwel kont qrib qed ifhem akadami. Minn sasuħ, ġifiri. Jiena ngħid li l-Partit Nazzjonalista kellu ħafna mexxejja tajbin, jien naf u gom ifsut, kien hemm ħafna. Imma naħseb fejn akadami bin-nies li kellu madwaru bil-konsulenti li kellu jgħinu, naħseb ġab dik il-bidla fit-mexxija ta' partit. Kienet bidla ġdida. Kien hemm mexxej oħra politiċi kbar f'pajjiżna qatt ma jistgħix ħadd jitmexxija tal-periddu minn kumint u daw kienu politiċi differenti minn tal-lum. Daw kienu politiċi li l-politika lihom kienet servizz assolut lej pajjiżhom. Ġifieri llum mhux qed ngħid li l-politiċi tagħna m'għandhomx servizz assolut lej pajjiżhom, imma s-sitwazzjoni politika f'Malta. Nafu kif inhi, jekk kienu qogħdu nduru għall-ewsa, jew neħbew wara xi kantuni għax ikun qatt hawnhekk. Anke s-sitwazzjoni fid-dinja kollha fid-dinja politika ġifieri. Inbidlet kollu. Imma aħna fred nitkellmu fuq tagħna x'jiena fuq dik żila. Inti jaħsbu n-nies u jiena kont naħseb ukoll li John Bandi għal Maus ġifieri u jekk xi ħadd jgħid fuq u ma jweġġawx, però John Bandi huwa uman ukoll. Kien hemm momenti li weġġawk? Mhux li inti weġġajt u tmur id-dar u tagħmel ta' birruħek li inti ma weġġajtx? Iva, le, kien hemm u l-fatt li jiena meta jiena rriżenjajt. Kien hemm żewġ momenti kif ibsin f'ħajti, tnejn momenti ibsin f'ħajti. Meta jiena rriżenjajt minn mal-midja tal-PN. Ma kienitx pass faċli. Le, kienet pass diffiċli ħafna, kien pass qiebes ħafna. Jiena il-medja li hija mbagħad il-medja tal-PN. Fimni 101 John Bandi. Mhux hekk u hemm ħajti hemmhekk, tajt ħajti biex jiena nara dak il-proġett iseħħ.
iktar mill-li mħabba l-ideologija politika, iktar mħabba l-innamur l-in xandir. Ejja, dak kien żmien diffiċli ħafna. Għamilt, meta rriżenjajt minn l-PN, għamilt sena mingħajr impjieg, jiġifieri kont diżokkupat. U meta inti ma tkunx qed iddaħħal introjtu, jibda jkollok il-problemi. U niftakar kien hemm żmien fejn anke filgħodu kont inqum nilbes biex inwassal it-tifla l-iskola. Biex le, biex i min għalija li jiena sejra x-xogħol. Fimti. Biex it-tifla ma tkunx taf li jien diżokkupat. Per eżempju, kellna diversi attivitajiet tat-tifla li konna nħallsu għalihom. Ridna, per eżempju, tifla kienet mur il-balè. Titħallas għalih. Ġejt f'sitwazzjoni fejn ma nistax inħallsil għall-balè. Dawk kienu affarijiet li kienu jkissruni lili. Kien hemm moment fejn jiena mort għand missieri nitolbu biex jgħinni. Finanzjarjament. Il-missieri kissemmi ħafna. Ħafna. Nara ħafna post tiegħek. Għalija dak huwa missieri tani il-triq biex jiena nasal fejn. Missierek kien kok. Missieri kien chef. Kien chef. Missieri kien chef. Imma inti qatt ma tħajjart is-sajja. Jien biss mill-familja. Imma meta sajjart l-ewwel darba sempert lilu. Iva. Lilu, ħana jgħidlek x'ġara kien. Daka l-mara bdiet tieħu, l-mara kienet qed tistudja, ħadet reġa' bdiet tistudja, ovvjament kien qed ikollha ħafna lectures, u kienet qed tiġi tard id-dar u x'għad trid isajjar miegħi u jien qatt ma kont sajjar se fajt jiġifieri. Laqas lejt bajda qatt. Jiena kien jgħajatlek imma biex issajjar. Ejjew ma jkun ngħidu. Kien jgħidlek jitlob li żewġ affarijiet missier, ħuf ixkun birra u hija tgħallem sajjar. Kellu raġun, eh? Mbagħad meta spiċċajt ruħi waħdi għax il-mara ma kienx qed tkun id-dar biex ara jkont inċempilu data jgħidli daqsxejn kif se nagħmel dieta, jew kien jgħidli fuq it-telefon, jew kien jgħidli ejja lija. Jiena niġi d-dar, inti sajjar u jien nigwidak. Anke hemm ħabba lejl mużika u tajjeli. Iva, iva, u tajjeli, u tajjeli. Meta konna żgħar, biss kien idoq il-pjano accordion. U kien jiġborna ġol bitħa, na pjano accordion, jiena fuq xi barmil ta' żingu li magħrif tal-kejk, indoq il-drums miegħu, ħija bil-platti tal-borma sejjer hekk Andrew, għax għandna bejni u bejni Andrew hemm sena. Eżatt, jiena fl-10 ta' Marzu u fl-14 ta' Marzu sena warajja. Fl-10 ta' Marzu tal-jumha sena. Tal-1960. U hija fil-61 mbagħad ġi żgħir wara 6 snin. Mbagħad wara żgħir kien hemm oħti li meċċ mietet u allura aħna trabbejna familja ta' tliet subien. Missieri tagħna it-triq fejn qiegħed illum jiena. Ma nistax il-missieri ninsi, għax meta kont iżgħar, kont meta kien jgħajjat li biex jgħidli xi ħaġa kont ngħidu x'idwejja. Ħajjer ġajjib. Ħajja pritka. Prit koħra Madonna, dejjem l-istess da' missieri. Meta tikber u timmatura, tibda tiftakar kemm dak kellu raġun. Mhux ovvja. Jiġifieri aħna meta nkunu żgħar ma nkunux qed nifhmu x'qed jiġri fil-ħajja tagħna. Għax nkunu maturi, ma nkunux l-esperjenza tal-ħajja. Ġekunu għaddew minna ħafna affarijiet. U llum jien bħala missier, anke t-tifla tiegħek hekk ngħidilha, ngħidilha isma' jien mhux biex jien ma nindaħallekx minn tina. Ekku, John, jien nara ħafna post tiegħek ta' Facebook u inti tikteb partikolari. Ġifieri post tiegħek jiena ħafna tabi nifhimhom għax jiena nafek. U jogħġbuni l-mod kif tagħmel il-post ħafna drabi tipo poeżija wkoll. Xi ġielek tikteb? Il-mument, jien fil-mument nikteb. Jiena nkun missejt ma' xi ħaġa, jew rajt xi ħaġa, jew smajt xi ħaġa, jien ma niktibx mill-arja. Ma niktib xi ħaġa li. Għandek motto fuq hekk. Aħ, jiena għandi jiena nikteb fuq ir-realtà, fuq dak li nkun rajt jien. Jien ma niskellimx fuq Alfred Żammit li waqgħu gerbeb it-taraġġ jekk l-Alfred Żammit ma rajtux. Jitkellem bit-taraġġ, qed biex nagħti eżempju. Jiġifieri mhux se nitkellem fuq xi ħaġa fuq ajdut, fuq lajjiet. Fuq lajjiet, ma niskellimhomx dawk. Jien nitkellem fuq il-fatti, fuq ir-realtà. Fil-fatt kont qed ngħidlek l-ewwel, it-tieni episodju li jien weġġajt ħafna. Meta jien ġejt imkeċċi mill-PBS inturtament għal xejn b'xejn. Jiġifieri, mhux ħanidħol fil-merti għax issa għadda kollox u da u morna l-qorti rbaħt il-kawża, rbaħt l-appell. Imma il-fatt li ngħid raġun, ġara. Xejn. Għax din twegġani jiena. Ismani fred ħanajlek. Ġenerali, pereżempju, ġenerali. Ġieli saqsuwili nies din. Il-fatt li inti jiena tajt raġun, x'ġara. Ma il-fattu li l-verità saret pubblika
Uni għafem, għaxen u kelli tuħat uqt iġġor dal-granċ fħajtek kolla kontra da, kontra da, kontra. Għax mux ħatex kontent, tit-tit-tit-tla, tit-tin-għata minn, tit-tin-għata minn. Ġrat? Passa tikraħ u daqsek. Ġrat? Fatwali issa għaddit, daqsek, nif u għem. Għaxen kella, nkella, kella se tuqt teċ xħaj, ujnet, at the end of the day. Għandi 63 sena, għan uqt neċ, nuqt naħseb sena għamil l-dak, ule, meċi. Ejja meċi, jina issa il-ftit żmien li baqali fuq din il-pjaneta rrid nexxu b'mod ferħan u kuntent u ġifieri. Eżattament. Imma kulħadd huwa uman, imma ġombandi patti jew le. Le ma nafx impatti. Nirrabja iva, li għandi ngħidlek ngħidulek fuċċek int minint. Jiena m'hemmx kandu. Jiena il-verità. Int minint, tista' tkun imma nieqaf hemm. Ġifetti għandu ġon bandi? U għandu difetti u ma la mandi xo. Li tajtara dan ixtiq imbidlu ma xax imbidlu? Le. Anki difetti li għandi ma xax imbidlu. Għalla voli difetti. Le, ma xax imbidlu. Le, għax ta' kuma fil-natura tijaj. Jien ma xax imbidlu il-karattru tijaj. Il-karattru tijaj u dak li ju. Jien għal-pieċir tijaj fil-ħajja tijaj u li nkun ma' n-nis, namila ma' n-nis, nisma' l-nis. Unħob ħafna l-volontarjat biex nkun onestu kol, ġifieri. It-insodisfazzjon li mmur ngħin il-community chest fund, li ngħin il-puttinu, li ngħin il-hospice, li mmur nagħmel jien naf attivitajiet. Kieku kellek tbiddel il-ġob mill-medja tażel xi ħaġa. Tabib. Dejjem kelli f'moħħi tabib qabel il-medja. Dejjem. Jiena għamilta ma' ħafna tobba minn meta kont żgħir, jiġifieri, aħna ngħixu raħal il-ġdid. Jiena trabbejt mat-tabib Ġimmi Farrugia, li għafirlu, għalija kien isu t-tieni missier. Raħal ġdid kien komposta tobba tajba. Ejfa kellna Stanley Zammi. Vincent Moura. Ċensu Moura, anke ma' Moura, nistejjer ma' Moura, jiena għax interessanti tkun taf, illi Ċensu Moura l-ewwel arusa li kellu kienet ommi. Skupti. Tara. Verità. L-ewwel arusa li kellu kienet ommi. Kien joħroġ mal-mamma tiegħi. U dik konna niddiskutaw niċċajtaw jien Vince Moran biha. Għax flera ta' Vince Moran fil-politika ta' Ċensu Moran għalija. Ħa ngħidlek, Ċensu Moran kien tabib. Eżempju. Kien tabib popolari u maħbub. Ġimmi Farrugia kien tabib popolari u maħbub. Fl-istess distrett, fl-istess post ma' żewġ partiti differenti. Imma Vincent Moran u Ġimmi Farrugia kienu best of buddies. Kienu jirrispettaw il-xulxin. Ħana jidilkom storja kemm kienu jirrispettaw il-xulxin. Jiena kont nikkanvassja lil Ġimmi Farrugia. Dejjem ma' Ġimmi Farrugia. Trabbejt miegħu kbirt miegħu u konna mmorru nagħmlu l-home visits. U Ġimmi Farrugia bħala tabib, ma kien Ċensu Moran jidħol għand kulħadd. Kemm għand nazzjonalisti u kemm għand laburisti. U darba konna qegħdin għand familja laburista Santa Lucia, jiena mat-tabib Ġimmi Farrugia, u din il-familja bdiet titkellem mat-tabib u qalulu l-tabib li huma laburisti u li mhux ħajvutaw lill-PN żgur, imma qalulu aħna nirrispettaw ħafna lilek u da, però ma nafux il-min ħan ivvutaw għadna fil-Partit Laburista. U Ġimmi qalhom dik hija għażla tagħkom jiena mhux sentilkom pariri x'għandkom tagħmlu. Però meta ħriġna barra, Ġimmi qal li jien ħan idħol f'din id-dar. Aqbad il-karozza. U mura nċensu mura nissa. Afżaħ biha. U għajdilhom bih. U jiena mort għand Vincent Moran, qed plus ma batni Ġimmi għatlu ekku għalli grazzi ġon għalli mbagħad inkellmu għajdlu. Dik l-irġulija. Ekku. Tifhem. Biex dawn huma affarijiet li forse n-nis ma jkunux jafuhom minkejja li kien hemm rivalità politika. Kien hemm dejjem rispett uman. Bħalma għamilt inti ħafna drabi fil-Kastijej u jiena fil-Kastijak, jekk ma kontx nista' mmur jiena jidhru ma jgħidu l-bandi. Ekku, ekku. U jienu ġona minna żmien nippreżentaw flimkien, fostom kellna esperjenza ħelwa u dex ħadna pjaċir. Ma kontajni għax ibkien, fejn konna meta rrid. Naħseb il-programm tiegħek. F'bandi time, iva. Għax jienu ġon kienu sidnuna biex immorru indoqqu jienu hu il-Thunder Discotek għawdex, li kien disko sabiħ ħafna, tipo Lexis ta' Malta jisu kien. Kulet jiftakru l-eksis u l-istik sal-minu tal-leta tana. U s-sednuna New Year's Eve. U da' li New Atlu New Year's Eve Maria Santa għan għattaw għaw. Dexjena, bħiġaċ għam xaġa għazina. Ma New Year's Eve izek dejjem titkun fil-lokal tijak. U morna, insomma, ċettajna u tlabni jom oli dak iż-żmien kien.
xi 500 euro kull wieħed naħseb hu. Ma niftakarx ta'. Kienet tolqshom molja ta' ma niftakarx. Oh, daqalli qed itolbu molja, ħalli żgur jgħidulna lek. Ej wiwa, ma issa ma konniex lestej biex immorru. Biex immorru, għalli jagħmlu l-prezz ħalli jgħidulna lek. O ma lux li għalu l-liva. Speċajna morna. Anzi, ta' un appartament mxejta kemm riduna law xejn imsik. Mish imsik, imma... Mish il-publiku jkun jaf li jmal falzamitr għadna fl-imkien. Tajjeb. Morna, eza. Skup oħra. Skup oħra. Morna il-tander, f'nofs il-lej ma kien hemm ħadd. Ħadd vojt kien tiftak. Jien qed nibdejt nisħi għatlu ħalsuna dik is-somma. U ma ġibna ħadd nies aħna possibbli konna popolari. Mela, mela, mela. Dak iż-żmien John Bundy net Alfred Zammit Super One. Iġviri anka il-pjazzet, tiftakar ġon, biex niprezentaw fil-pjazza tal-festa, l-kumitat tal-festa, ġibu l-Alfred minn Super One, ġibu l-Bandi minn net. U konna sin aħna naħdmu ħafna, konna nitqu, nitqu, vera nitqu. U da għawdex, jistaj direk ġon, ġi xaħat tiftakar għalinna tinkwetawx, għax għawek l-ewel morru l-qoddis. Uġ vera. Mbagħad jiġu. Mbagħad jiġu u fis-sija bdew ġejjin vera un tela disku. Pakkjat! Pakkjat! Ħriġna minn hemm xi sitta ta' filgħodu. Mela, mela, mela. Kien ġa sebaħ meta ħriġna. Mela, mela. Kien ġa sebaħ. Ħadna gos, grazzi l awċin dejjem. Mela, wasalna biex nara, allura naqra mistoqsijiet mela dal-waqt. Mela, John Bundy u r-reliġjon, reliġjuż. U fadda għalet jgħidlek id-direzzjoni. Meta tgħidli reliġjon x'jiġifieri? Tipprattika reliġjon. Jien, per eżempju, biex niggwidak, nemmen ħafna f'dak li għall-Kristu. Il-messaġġ ta' mħabba tiegħu. Jiena ngħid ħaġa waħda. Anki jekk ma temminx minn kien Kristu, da ir-raġel li ġi fuq din il-pjaneta l-istejjer kollha li jien għadu li ġi, sewwa, m'għamel xejn li fġid meta kien hawn. Fir-rakkonti tiegħu, il-kitba tiegħu. Mhux fil-Bibbja biss, imbanki f'kotba ta' reliġjonijiet oħra, naf bil-Koran per eżempju, nan klim ta' klim sowa hemm fuq, juri għamel x'għamel, hu min hu, ħlif ġid m'għamilx f'din il-pjaneta. Jiġifieri u biss jagħmilhom il-miraklu, għax hawn min jaħseb li jagħmilhom ukoll. Ejja mela. Imma allura il-mod kif għallem hu joġobni ħafna. Il-mod kif għallem. Ħalint. Minix fanatiku jiena, jien f'xejn ma jien fanatiku, jien il-futbol inħobbu, ma minix fanatiku, il-politika toġobni ma minix fanatiku, il-reġjon nifima ma minix fanatiku, u għandi dak li bl-Ingliż jadhom disagreements ma dak li jiġi mallem fir-reġjon, fir-reġjon kattolika li naqgħu taħt aħna, jiena mammet, jiena taħt ir-reġjon kattoliku rumana u allura dik ir-reġjon għandi rispett lej ir-reġjonijiet l-oħra kollha ma tagħmilx differenza, jiena qed taf xi tejjaqni biss li timponi. Li timponi fuq xi ħadd, il-bniedem ħallih liberu. Jiena hemm affarijiet li ma joġbunix li tallimna meta konna żgħar, imma ma jfissirx li għax ma joġbux li mhumiex tajbin. Imma jiena dak nemmen, hekk irid nemmen. Jiena dejjem ngħid żewġ affarijiet. Il-bniedem għandu żewġ emozzjonijiet. L-emozzjoni tar-rabja u tal-biża'. Right? Apparti l-imħabba. Kristu, Ġesu Kristu, il-biża qelba. Nafu fuq is-salib, qelb il-biża Kristu, kien jaf li ħajmut, jaf li ħajqtluh. Immeliba il-biża, ir-rabja melli biex. Ir-rabja daħal ġo tempju kisser kulmem. Dik melli biex, ma qatx lura. Jiġifieri da Kristu għasseb wara aħna. Ekku. Aħna nkunu rrabjati wkoll. M'għandekx kull darba li tkun rabja taqbattati għalkemm. Ma t-torija rabja. Dal-axħar narawha ħafna, speċjalment fit-toroq kull min taqbiż luċċing joħroġ mill-karozza jagħti bil-ponnijiet. Imma ir-reliġjon trid tagħmel anti għalik kemm inti twajjeb ma minnu fil-bżonn. Kemm inti lest li taħfer il-mina millek il-ħsara, mhux faċli. Ona fuq, right, mhux faċli. Min ikun għamillek il-sara, mhux faċli taħferlu. Imma xi darba trid taħfer, xi darba jgħaddiż-żmien, trid iċċed, x'in kellha se tibqa' ġorra ġo qalbek għal ħajtek kollha u tibqa' mdejja u frustrat. Għall-inqas ipprova, ipprova. Liema mewt ta' persuna apparti ta' missierku tal-ġenituri.
għadġika naturalment naturali. Emxie persona barra l-familja tijak li mietu xallan pat fuqek? Iva. Il-tabib Ġimi Farrugia. L-istess. Ija. Għax dejjem tani pariri tajbin. Kondaq se close. Dejjem għallimni biex ma nkunx partiġan. Dejjem għallimni ikolli rispett. Dejjem għallimni illi fil-ħajja kulħadd għandu ftit raġun. Ħadd m'għandu tort kollu, kulħadd għandu ftit raġun. Anki bejn tnejn min-nies illi jargumentaw jiġġieldu bejn ilhom. It-tnejn għandhom ftit raġun u t-tnejn għandhom tort. Eżatt, eżatt. Dak kien jgħallimni, dak l-affarijiet kien jgħallimni. Allura, eħe, meta miet Ġimi Farrugia ħassejt vojt kbir fajt, għax kont qatta ħafna ħin miegħu, tallimt ħafna fuq il-kultura Maltija minn għandu, tallimt ħafna fuq il-fidda Maltija, dak kien espert tal-fidda Maltija, tallimt ħafna fuq il-politika minn għandu. Ġifiriħe, nkolli najt li telfa tijaw, għadni nasab fiħsa l-lum fil-fat. Kull meta jkun hemm xi ħaġa li jkun indeċis jekk għandix ngħidha jew ngħidix, jew nagħmel kont immurandu jien għall-parik, jgħid li tista' tgħidha din, però tista' tgħidha flokek. Tajda hekk. Nistgħu ngħidu li l-ewwel podcast fuq Facebook għamiltu hekk. Iva, fuq l-internet jien bdejt, kien programm jismu Jgħid il-Verità. Kien intlaqa tajjeb ħafna dak iż-żmien kienet ġaġa ġdida u kien ifinti kont kull meta tagħmel xi ħaġa dejjem esperiment fred u da. Issa dan l-esperiment jaf imur lek tajjeb jew imur lek ħażin. Jiena ikolli ngħid li kull esperiment li provajt dak li huwa media dejjem irnexxieli. Għax ġala darba tagħmel xogħol passjoni b'imħabba, allura finalment ikollok riżultati. L-iktar programm li jagħmel lek suċċess opinjoni tiegħek. L-iktar programm li jagħmel suċċess televiżiv. Televiziv? Naħseb li kien il-programm Botteghin. Botteghin. Kien program ta' quiz fil-bidunet ta' net television. L-iktar program il-popolarità tiegħi ħadtha jiena. Mir-radju. Mir-radju. So jiena meta ftaħna. Issa xi preferi għax jekk istaqsili li jien ngħidlek preferi r-radju. Anka jien anka jiena, mir-radju. Ma nibdlux. Ir-radju ma jħodlux post il-television. Isma, kurzita, waqt li bdejt tgħinha nfittxu. Smajtek tirrakonta storja interessanti ħafna. Fejn inti tqajt ma' persuna l-awra għallek li t-tifel tiegħu irrakonta ħieles. Stramba din għaliex jiena xettiku f'tal-affarijiet. Ġifieri detalħarsi fil-ġonfatati u dalija jiena l-bniedem meta jmut. Il-bniedem huwa balla kimika miet. Sar trap, skeletru u telaq. Daqshekk. Ħadd ma jaf fejn imorru l-irwieħ. Miktub hemm li jmorru jiltaqgħu ma' Kristu ma' Ġesu jsir il-ħaq minnhom, imma għax miktub mill-bniedem. Unkiteb hemm u qiegħda hemm. Jien meta nara daw il-post fuq Facebook, Happy Birthday in Heaven, jien dejjem ngħid anke fuq missieri, qatt ma niktibha għandi. Għax missieri ma nafx fejnu. Ma jissiri nafakku xil-ġenna. Mażu ħaj. Forsi għet l-infern li siri. Għalfej għandin uqtaj l-uqet il-ġenna. Ma nafej, għet jgħat maġilura għalli, nishtiq jgħajd li fejja, trekku xajjar. L-infern u l-ġenna minn għaw tażilom. Missiri għazel il-ġenna. Jien xazel ma nafx, freċ, ċorta ne parajt. Xazel ma nafx. Għamil il-ġit. Ejwa, ħe, ma fimni. Raġel sew. Ma kien raġel sew, kien jimxie bi-prinċipi, imma. Għazel il-ġenna. Dak xamel ma nafx. Imma, dikka kont jgħat buġibba. Najtek eżatti fej kont, fej kien hemm l-Stones Discotheque. U kont qiegħed fuq il-bankina, miexi fit-triq u tqajt ma' dan ir-raġel li kien ħabib ħafna ta' missieri, kienu veru ħbieb, konna jinna ma naraw ftit. Però meta konna żar missieri u konna kienu jiltaqgħu bil-familji, konna noħorġu magħhom u jiġu għandna u nilagħbu mat-tfal tiegħu insomma, u t-tfal tiegħu nafhom sew, għax kienu isom familja lina. U dan insomma kif inti ġonu rajt missierek kif inhu, ngħidlu. Bat għalli aħna għalli l-kbir tagħna għalli problema għalli tal-qitu l-mara, għalli l-kwistjoni tal-lob, kissirtlu l-familja, kissirna, għalli kissirna. Tut dispeċini ma konċ naf jien, u għaddew il-ġranet u l-ġemad. U kont il-belt, miexi diħel Tre Republika, u kif wasalt quddiem il-każin tal-Avallet, niltaqa' żatti ma' dan it-tifel ta' dan ir-raġel.
U waqt inkellmu insomma Mario, ngħidu Mario. Mario insomma orrajt qalli ta' mhux ħażin, qalli għatlu smatlu x'in tagħmel b'ħajtek għajt. Qlu Madonna tlift il-familja. Għalli ġon, għalli tkissirt, tfarrakt, għalli rikibni l-lob, għatlu ma għattmur biex tiħu l-ajnuna. Għallu ma għu. Iju għalli bdejt, għalli mbat waqaf, terġajt, għalli u s-serġajt bdejt, għalli forsi nġbor li l-nifsi. Għalli sma, għajt fejtaf. Għatlu t-għajt ma missira, għu xifti ġemad ilu. Boġibba. Għatlu, unkwitati u għom u komissira, għu. Għalli xattajt għajt. ċin tajt? Ftiġi ma t-ilu t-għajt ma missieri. Tlu jwi għat, għat mija buġibba. Tlu, zatti fej l-istons. Fej s-sinema. Fej m-sinema, buġibba. Tajt lix. Għalli ġon missieri ilu ma jgħet s-ċurta. Mbandi xiktar xnajt. Storja tħallik bħal. Għax sallu ma d-ni ma nistax nifem xġara. Sallu ma d-ni ma nistax nifem li dan u inda l-persuna tafu sew ġifiri mant għajċ ma xaħatti le dal-persuna nafu ħafna dal-persuna kien isu ħumissiri ma staċ tħaltu ma xaħatti ħor le ma staċ tħaltu ma xaħatti ħor zgur kienu u nemnek memx spiegazzjoni ma nafx dwar di ma nistax nati spiegazzjoni taħħa u dejjem ngħid di rakkuntajta darba xamlu fil-podcast ta' ċismu da Sajana, li għax jitkelmu fuq dal-affarijiet biss, u kien batalija fuq għadi u rakkuntajtilu. Ġifieri, memx, għal ċertu affarijiet, għal ċertu situazzjonijiet, memx spiegazzjoni, u ma tistax tispjega, aħna kif nispjegaw li dil-pjaneta qiegħda f'dal-univers enormi u naħsbu li qegħdin waħedna f'dal-univers. Jien ma nemminix di, jien naħseb li jgħu. Kreaturi oħrajn fi pjaneti oħrajn, il-bot minn dan. Dan l-univers infinit, għasja fuq kemmu kbir, ġveri, possibli fil-pjaneta dinja bissa għaw il-kreaturi, għaw il-nis u l-animali. Ġveri. John, fl-ħarniet, hemm xi ħaġa li staqtamlu s-sistadek ma' mil-tis. Lallu, ħaġa wahda. Kemmandi. Dita l-iskola d-domanda. Ma nifhemni hemm ħafna affarijiet li xtaqt nagħmel u għadni ma għamiltomx. Għamilt ħafna affarijiet. Kont rixta l-politika, ġoni. Kont rixta l-politika wkoll. Kienet esperjenza ħelwa ħafna imma never again. Ġifieri, għax m'iniex maqtuħ għal dak ix-xogħol. Jiena darba l-edi fejn akadami meta kienu talbuni biex nikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Meta kien kellimni u qalli għatlu m'inti żgur. Trit lili. Għetlu għek, jekk nkun eled, ma taħsibx li bija ħajkollok naqankwit. U kien daħajl, jekk kien wara l-iskrivanija, fl-uffiċċju tiegħu. Għalli għaliex, għetlu x'jekk kien nkun eled. Il-problema tiegħi mhux se tkun ma dawk ta' quddiemi, se tkun ma dawk ta' ma' ġenbi. Daħajl jekk, ma kienx jitik risposta. Kien ikun tak messaċ li fehmek. Għax inti ta' qoddimek fil-ħajja tejja mhux fil-politika, ta' qoddimek huma l-opponents, dawk li ma jaqblux miegħek. Ta' miegħek, ta' matwarek, huma li dewwa. Aħna fuqgħu. Interessanti dik. Mela ħan fakru dawk li tirawna li għandna l-kompetizzjoni semmija John ngħidulna meta twieled John. Flima xahar. Flima xahar li twieled John, tajjeb, mela, u jidħlu biċ-ċans jirbħu. Inta tilhom imma meta twieled. Eh mela għala u stejjer. Flima xahar. Ħajdulhom se jirbħu, għax ma jtinix ċans ngħid kelma. Mela ħajrbħu 50 euro voucher u xek. Mill-terrazzin, fit-terrazzin ta' suq tal-belt, il-restorant jismu il-Merkanti. Tiklu tajjeb hemmhekk. Issa nixtieq nirringrazzja l-isponsors kollha tagħna illum l-MRCD Bathrooms and Ceramics, Beati Pawli Restaurant Triq San Pawl il-Belt, Dallas Furniture, Lizzy Gas Malta Limited, Royalty Bedding, SMS Mondial, Merkanti Restaurant, Aladino Carpet Center, Jewel Box ta' Triq il-Merkanti il-Belt, Silvia Bazar, Sherry's Estate. Ċentro Moda, Rotunda Cafe u Noel Auto Dealer. John Lila Kokor, sena batuk il-Merkanti Restaurant, għandu 50 euro, għalli kla tajba. Waħda mill passjonijiet tijaj. Firkas ċempel il-life. Jik tlet passjonijiet għandi, George, esmaħħom. Likel, il-sess,
u l-mużika. Rajtu, dika s-sinċerità. Proset. X'għamel minn ajrom daw it-tlieta? Xejn. Xejn. Ekku. Xejn. Proset, grazzi John. U tkun tajtlu kollox. Tajjeb. Di bħal tal-pornografija. Ma li ma jgħidu ma jrawix. Ma jrawix pornografija. Ma jrawix pornografija. Jien naqra pornografija. X'affari jidda. Jien nemmel il-problema tas-soċjetà. Illum hija l-pornografija fil-verità. Għaliex? Għax hemm titfa' lek ħafna pressures. Ta, jiena ma narax. Jiena ma narax, min ma narax pornografija. Isma' nimux xi wieħed nara pornografija kuljum ta'. Imma ġieli nagħmel klik fuq xi. Imma min jgħid li ma jara. Tafaliex nara, tafaliex nara, nara ċertu arti. Għax nibda ngħid. Imma ħalajt lek men irid ikollok il-gazz biex tinżer wien. Qoddim kru tat-televiżiv bil-kamera. U tagħmel l-atti sesswali qoddimhom. Inti kollok il-gazz. Jien pereżempju ma nagħmilx għaqasek it-tieni miljun. Imma nara ċertu ċertna għala ta' xej. Ja let's face it, ja li tkollok il-gazz. Għalhekk il-ħajja kienet aħjar fi żmien ommi u missieri, pornografija ma kellhomx. Ma kellhomx. Darba l-missieri kont tatlu meta. U xjaraw l-pornografija. Darba l-missieri meta kbir fuq pornografija għalli lebni. Għalli jena de kont kbir ta' vera. Għalli lebni għalli jena dika ma narajiex. Nagħmilha mommu kien ħobb. Sawalle. Proset. Grazzi John. Grazzi lilkom. Grazzi lilek Mr. Bandi u aħna nikkonsolidaw il-biberija tagħna għaddejjem. Grazzi ħafna John anke tal-pariri li mhux l-ewwel darba rċevejt minn għandek bħala sindku tal-Belt Valletta. Grazzi ħafna.